Żewġt irġiel inżammu arrestati wara li ċaħdu l-allegazzjonijiet miġjuba kontrihom u qalu li mhumiex ħatja ta' involviment f'sejba ta' 84 kg kannabis li nstabet ġovan nhar is-Sibt. Tomislav Hegedus ta' 26 sena li joqgħod il-Mosta u Fabian Catania ta' 42 sena mill-Qawra ġew arrestati wara li fil-pussess tagħhom instabet id-droga kannabis li kienet tidher lesta biex tinbieħ. Iż-żewġ irġiel ġew arrestati f'Santa Venra minn membri ta' Drug Squad u Rabbit Intervention Unit waqt li kienu qed jiġu segwiti għal numru ta' ġranet u ma tresqu l-qorti separatament b'akkużi ta' konfoffa u pjanar ta' traffikar ta' droga u kif ukoll għal pussess tal-kannabis. Madankollu ma tresqu wkoll taħt akkużi oħra differenti hekk kif Tomislav tressaq taħt l-akkuża tal-importazzjoni tal-kannabis u li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest filwaqt li Catania tressaq ukoll minħabba pussess ta' kokaina u tal-li huwa reċediv. Quddiem il-qorti sar magħruf li droga kienet moħbija f'amara li kienet ġolvan hekk kif twaqfu mill-pulizija. Minkejja li saret talba l-ħelsien mill-arrest għal partijiet difensuri, it-talba ma ntleqitx hekk kif il-konfront ta' Fabian Catania il-qorti sabet li l-gravità tal-każ u l-fatt li l-evidenza tista' tiġi mxekkla huma raġunijiet biex ma jitħallix jiġi meħlus mill-arrest. Minnaħa l-oħra fil-każ ta' Tomislav Hegedus, il-prosekuzzjoni argumentat li huwa persuna mhux affidabbli, speċjalment li kien diġà kiser il-kundizzjoni li fuqhom inħeles mill-arrest.